Kien is-Sibt 7 ta' Marzu, filgħodu, l-ewwel każ ta' COVID-19 f'pajjiżna. Ftit ta' ilu tifla ta' 12 sena residenti f'Malta testjat pożittiva għal COVID-19. Dan huwa l-ewwel każ illi ttestja pożittiv ġewwa pajjiżna. Il-familja tat-tifla kienet vaganza fi Trentino, fin-naħa ta' fuq tal-Italja fil-bidu ta' Marzu u kienu waslu f'Malta minn Ruma ftit jiem qabel. Minn dakinhar il-każijiet komplew jiżdiedu, kienu kollha importati. Iżda mbagħad, 9 jiem wara, feġġew l-ewwel każijiet li kulħadd kien qed jistenna. Għall-ewwel darba għandna 3 każijiet li hawnhekk rajna li kien hemm trasmissjoni lokali fejn 2 minn dawn kienlhom kuntatt ma' persuni li diġà konna nafu bihom u persuna oħra kellu kuntatt ma' persuna li diġà nafu bih ukoll. Ma naqsux ukoll il-miżuri ta' prekawzjoni. Kwarantina obbligatorja, kwarantina mandatorja. Se tkun kwarantina li min ma josservaħiex se jkun ukoll soġġett tal-multa. Eventwalment il-multi żdiedu għal 3,000 euro, imbagħad waslu miżuri aktar drastiċi fosthom l-għeluq tal-Ajruport Internazzjonali ta' Malta. Fil-fatt ftit wara nofs il-lejl tas-Sibt 21 ta' Marzu waslet l-aħħar titjira operata mill-Air Malta minn Heathrow. Ftit wara tħabbar ukoll l-istabbilimenti u ħwienet li ma joffrux servizzi essenzjali kellhom jingħalqu. Biex tkompli tiġi evitata trasmissjoni lokali, il-Gvern ħabbar ukoll li l-aktar persuni vulnerabbli fis-soċjetà fosthom l-anzjani tal-fuq minn 65 sena, nisa tqal u persuni b'kundizzjonijiet kroniċi ġew ordnati biex ma joħorġux minn djarhom jekk mhux għax meħtieġ. Ma naqsux ukoll l-ammont kbir ta' tifdajiet tal-massa li tħassru. B'afsa ta' qalb dawk li jaħdmu b'dedikazzjoni li ma bħala għal festi u dak kollu marbut ma' tradizzjonijiet Maltin kellhom ikunu pon wieħed. L-ewwel li tħassret kienet il-festa ta' San Giuseppe, iżda eventwalment tħassru ċelebrazzjonijiet marbuta mal-ġimgħa mqazza u anke l-festi li huma skedati li jsiru fis-sajf. Apparti dan żdied l-infurzar biex ma jinġabrux ġemgħat flimkien. Fuq kollox spikkat is-solidarjetà. L-uffiċjali tal-komunità u l-armata jqasmu l-mediċini fid-djar. Numru ta' kokijiet għaqdu l-forzi biex isajru l-ikel, speċjalment għal dawk il-ħaddiema tas-saħħa fuq quddiem tal-ġlieda kontra il-virus. U l-għalliema, dawk tgħid kemm tellaw riżorsi u komplow jindukraw lil uliedna online. Ma naqas ukoll l-apprezzament li dam jidwi għal ftit ħin madwar il-pajjiż. Grazie Tobba, thank you all doctors and medical staff, firefighters, police officers, army officers, everyone for doing all their good job. Il-ħajja nbidlet, dak li ma setax isir iżjed mid-dar beda isir possibbli. Fuq kollox l-ekonomija Maltija li f'dawn l-aħħar snin kibret bla preċedent bdiet tħoss l-ewwel impatti tal-pandemija. Kien għalhekk li l-Gvern preżenta 3 pakketti finanzjarji ta' għajnuna. L-aħħar wieħed ħabbar mill-Prim Ministru Roberta Bela bl-imsieħba soċjali madwaru. Fl-24 ta' Marzu fil-għaxija, il-Prim Ministru ħabbar pakkett ta' 70 miljun euro fix-xahar biex jgħin lin-negozji u l-ħaddiema. Fost l-oħrajn il-Gvern beda jħallas paga ta' 800 euro fix-xahar lil 60,000 ħaddiem li ġej minn noqsma mill-quta mill-impatt ekonomiku kawża ta' azzjoni drastiċi li kellhom jittieħdu kontra t-tixrid tal-Coronavirus. Għandna dan il-war chest illi titkun prudenti, titkun iggalbat kif se tqasmu. Tista' tieħu għażla, forsi tkun l-għażla populista, u stajna morna għal dik l-għażla populista li ngħidu fl-ewwel 7 miżuri ħana ħarqu ħanutilizzaw dal-war chest kollu. Żgur li kulħadd kien joħroġ ifaħħarna u jgħidilna forsi l-aqwa gvern fid-dinja, l-aktar gvern li kien galantom. Stajna milnek. Imma konna nkunu qed nissugraw li jasal mument illi jkun tfadallek bżonn illi tinjetta aktar flus fl-ekonomija li tagħti aktar inċentivi finanzjarji biex tkompli tgħin lin-negozji u lill-poplu tagħna biex joħroġ minn dan il-mument u tiġi f'sitwazzjoni fejn ma jkollokx biżżejjed flus. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.